Waqt diskussjoni f'Business Breakfast li fakkar l-20 sena mindu pajjiżna ssieħeb membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea u l-futur brabta ma' dan, erba' kelliema li ġejjin minn diversi oqsma fis-soċjetà tagħna għadew il-ħsibijiet f'panel man-nies. L-eks Kummissarju Ewropew Karmenu Vella spjega li fl-Unjoni Ewropea l-aktar ħaġa li tot hi kemm il-pajjiż jaħdem u mhux kemm inti kbir jew żgħir. Li taħdem jott bl-idejat li ħireċ inti jott, mux minn fejġej, jew kemm inti kbir jew kemm inti żgħir. Jiena ġili kelli nieħu passi kontra l-ikbar pajjiżi li hemm fl-Unjoni Ewropea. Fost oħrajn iċ-Chairman Eżekuttiv tan-National Skills Council Jeffrey Pullucino Orlando li kien parti mill-panel ta' diskussjoni tenna li fl-Unjoni Ewropea għandu jkun hemm armonija u mhux bħalma jagħmlu ċerti membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista minflok ifittxu l-għaqda jippruvaw ikissru l-ħolma Ewropea li rnexxiet. Ma nistax nifhem kif MEP partikolari Malti, David Casa, jinstiga l-partit li jifforma parti minnu fuq livell Ewropa u l-Partit Popolari jiddebatti il-rule of law f'pajjiżna ftit xhur ilu. Meta David Casa u kulħadd jaf il-passi ta' ġgant li mexa bih il-qudiem, li mexa bih pajjiżna f'dawn l-aħħar xhur, f'dawn l-aħħar snin partikolarment. Sa dan it-tant il-professur Mari Briguglio aċċennat kif il-pakketti finanzjarji li jakkwista dan il-pajjiż matul l-20 sena li ilu msieħeb fl-Unjoni Ewropea, partikolarment l-aħħar pakkett finanzjarju ta' 2.3 biljun euro intefqu fi proġetti bżonjużi għal pajjiżna. Minnu tal-età tiegħi jew anke ftit iżgħar jiftakar il-possibilità li tmur tom u l-bajja kollha dranaġġ. Li din hija sa saret xi ħaġa tant eċċezzjoni li meta tiġri tkun fuq l-aħbarijiet. Monitoraġġ tal-arja ma jeżistix, ma kienx jeżisti. Ġifieri il-flus li daħlu mhux tal-li ntefqu dawru bis-saħħa tal-flus stess, tal-li ntefqu fuq investimenti u istituzzjonijiet li vera kellna bżonnhom. Il-professur Mark Harwood ukoll għadha l-opinjonijiet tiegħu dwar il-vantaġġi u l-iżvantaġġi dwar is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Fost oħrajn semma kif bis-saħħa tal-Unjoni Ewropea kull pajjiż membru għandu jkollu strateġija nazzjonali ċara ta' xi jrid. Stakeholders, l-investiment, l-barranin li forsi jridu jiġu għaw jgħixu, jistudjaw, jew forsi jaħdmu. Illi tkun taf li dan il-pajjiż għandha strateġiji ħafna qosma u tkun ċar li 4 snin, 5 snin dan huma l-prijoritajiet tal-pajjiż, daktejn il-pajjiż biex tkun iktar organizzatu biex tkun hemm iktar idea ċara ta' fejn se il-pajjiż. Jien nemmen li dik kienet benefiċċju kbira ta' sħubija.